xi ħaġek. Tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax ir-rem u r-rem taf li mu iż-żob. Klimi jħollu jorbot, ir-rem għaddu għaddej mhux se jorkod. Fast lane kull saħħa saħħa x'ir-rem saħħa jrid jitlaq. Ir-rem irid il-flus, bil-flus jinexxi li poġġi fil-but. Jaħli ħinu laħat mofra l-xogħlu jibqa' kull nut, għal ħafna jibqa' splodut fallut. Anzi suppost ħallu nisbħali poġġu klimu jgħalmuk. Għajdilhom il-verità, xorta jmeruk, qatt mu se jħobbuk. Lin joħra xi nies joboduk, qabduk, tużax moħħok biex tikteb forsi xi darba jemnuk. Boloħ li maqdruk, boloħ li bidluk, rispett inqabbad il-plan, salut. Tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, mhux tismani għax qed hemm, tismani għax jien, tismani għax ir-rem. Spiegajt li post fejn isfoga, fejn nipprova nkun persuna l-aħjar, mhux persuna aħjar, ma naffordjax dar, għandi xifer forsi dak sinjal. Ħadd ma jrid jifhem li taqbiliet, kulħadd irid tkun jaf li x'kien dettal fl-aħbarijiet. Mhux importanti, mela x'importani, jekk tkun importanti xorta qas importani. Kritikani, ma lqattekx m'hemm skużani, annimal naturali. Artikolat tista' sejjaħli fenomenali, speċjali qas jekk nagħti lezzjoni ma tirrepja bħali. Atleta ġellied, bat tirrep għax atleta tellif, biċċa kittieb laqwa bejdiem ħriġ ta' rebbieħ. Ara min jieħu għalih għax ir-realtà veru tila mill-qiegħ. Ir-rem klassi għalih, ir-rem wieħed miżbieħ, nirrepet ir-rem wieħed miżbieħ. Tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, tismani għax tħobb, tismani għax trid, mhux tismani għax qed hemm, tismani għax jien, tismani għax ir-rem.